L-elettorat qed ikun affaċċjat minn widnejn torox hekk iddikjara l-esponent Laburista u eks-editur tal-Orizzont Franz Grixi meta il-ħadd wassal l-opinjoni tiegħu fil-gazzetta It-Torċa. B'Grixi juża r-rubrika li jikteb ta' kull ġimgħa sabiex iwassal messaġġ dirett lit tmexxija tal-Labor fejn tkellem l-aktar dwar il-ħtieġa li d-deputat mexxej ġdid tal-Partit Laburista l-affarijiet tal-partit ikun tassew iffukat fuq kwistjonijiet li għandhom x'jaqsmu mal-istruttura u l-organizzazzjoni tal-Labor. L-eks-editur tal-Orizzont jitkellem ukoll dwar dik li sejħilha il-ferneżija ta' qabel l-elezzjoni għal-voti għaliex fi kliemu stess jekk il-gvern jaħdem is-sena kollha, allura m'hemmx bżonn li tinħoloq din is-sitwazzjoni. Għalkemm imbagħad ikompli jikteb Grixi kważi kollox itir marrieħ l-għada tal-elezzjoni. Franz Grixi stieden ukoll il-Labor biex jara kemm hemm nies illi mħallsu xi tessera u kemm hemm partitarji illi bagħtu t-tessera lura. Intant id-dati tal-Konferenza Ġenerali li fiha se jsiru l-elezzjonijiet tal-karigi ta' deputati mexxejja u ħattrit oħra fl-amministrazzjoni tal-Partit Laburista huma bejn it-13 u l-15 ta' Settembru. Sa dak iż-żmien u allura għal sajf sħiħ Robert Abela ħalla pajjiż mingħajr deputat Prim Ministru. Dan fil-waqt li Chris Fern għadu xorta parti mill-grupp parlamentari Laburista. Nies fil-qalba tal-Labor bħal Jason Mikallef, Manuel Kuxkiri, Neville Gafa u oħrajn ilhom ġimgħat sħaħ jappellaw għal bidla wara r-riżultat elettorali diżappuntanti. Ħafna partitarji wkoll iridu bidla fid-direzzjoni għalkemm Robert Abela sa dawn il-jiem stess baqa' juża tattika negattiva ta' attakki. L-istess tattika li waslitu biex tilef siġġu fil-Parlament Ewropew u biex tilef maġġoranzi li kellu f'numru ta' kunsilli lokali.